Din ir-rokna hija miġjuba mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Il-partijiet ta' ġisimna inħobbu nxebħuhom ma' xi oġġetti. Ejja nduru dawra ma' ġisimna minn rasna sa saqajna u naraw ftit ma' liema oġġetti inqablu kull parti ta' ġisimna. Fuq nett għandna l-iskutella tar-ras u l-basla tax-xar. Ftit l-isfel għandna l-ħabba tal-għajn u l-kappell tal-għajn. Anke s-swab għandhom kappell, miskin int jekk taħbad sebek u ttajru. Fil-widnejn għandna t-tambur, fil-ħalq għandna s-saqaf, il-qampina u l-ħajta tal-ilsien. Għalkemm xi wħud żbukkati lanqas ħajta fil-sinhom għandhom. Imbagħad hemm il-warda tal-wiċċ, il-ġewża tal-onq, il-pala jew il-keffa tal-id u l-qafas tas-sider. Għandna x-xewka tad-dar kull arkikel wieħed fuq l-ieħor u ċ-ċintorin tad-dar ftit il fuq mill-patata. Għandna l-ħobża tas-sieq, il-galletta tal-irkoppa u l-qasba tar-riġel. Tgħidx kemm twaħwaħ jekk taħbata? Is-sur Kelma Kelma kitbilna 4 versi dwar din it-tema. Ejja nisimgħuhom. Il-ħabba tal-għajn ma tissarrafx u s-saqaf tal-ħalq ma jiġġarrafx. Il-ġewża tal-on mhix tajba l-ikel u aħjar ma tistax bil-qasba tar-riġel. Għas xejn ma tnigges ix-xewka tad-dar u l-ħadd ma tbikki il-basla tax-xar. Il-ħobża tas-sieq mhix xogħol il-furnar u l-qampina tal-ħalq mhix bħal tal-kampnar. Il-pala tal-id mhix biex timpala u l-warda tal-wiċċ qas fiha petala. Imma l-wiċċ xorta jibqa' sabiħ kollu ġmiel għax il-warda tal-wiċċ żgur qatt ma tidbil. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Tamena Estate, Tanenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġina ta' Facebook Kelma Kelma.